Wara 8 snin, is-sewwieq tal-Porsche Paul Bailey ammetta li kien ħati għall-inċidenti li ħalla 26 persuna feruta. Ir-raġel li kien baqa' diħel fil-folla waqt paqpaqli għall-istrina ġie ordnat jagħmel 300 siegħa ta' servizz fil-komunità, xogħol illi se jagħmlu ma' Puttino Cares. Paul Bailey ammetta waqt li kienet qed tkompli l-kompilazzjoni tal-evidenza kontra 13 membru tal-kumitat li kien responsabbli għal din l-attività. L-ammissjoni tal-ħtija min-naħa ta' Bailey waslet bħala sorpriża l-avukati tal-akkużati l-oħra u ma ġew reġistrati ebda ammissjonijiet oħrajn. Bailey huwa t-tieni persuna li ammetta l-akkużi miġjuba kontri f'dan il-każ. Angelo Manara, membru ieħor tat-tim organizzattiv ta' Paqpaqli, kien ukoll ammetta u ngħata 200 siegħa xogħol komunitarju mal-ħospiss. L-avukat Michael Grech li qed jirrappreżenta lill-vittmi qal li l-parti ċivile kienet se taqbel biss mal-ordni ta' servizz fil-komunità sas-seduta illi jmiss. Qal li din il-pożizzjoni tista' tiġi rtirata u ma tibqax tapplika fir-rigward ta' kwalunkwe akkużat ieħor illi ma jirreġistrax ammissjoni fis-seduta li ġejja u li jiskedata għal Diċembru.